Via Sagra. Flimkien mal-għaqda dilettanti ġimgħa kbira Għawdex. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Is-sitt stazzjon. Ġesu jiltaqa' mal-Veronika. Nadorawk u Ġesu nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Imħabba kien id-dulur tiegħek f'dak il-wiċċ minn tal-Qdusija għax il-pwieni għena kienu kollu dan minħabba fija. Mela x'tagħmel fis-smewwiet jekk f'maqtur wiċċek ħallejt u fi xbija kollha dmija il-ġmil tiegħek kollu rejt. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mill-mlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu, mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina.